Bonġu l-kulħadd. Dr. Kassar, thank you li dejjem insibuh ta' support il-Dr. Kassar kull fejn imur jiena insib il-Dr. Kassar. U allura vera napprezza li qiegħed hawnhekk ukoll illum li mill-iskeda kbira tiegħek sibtu koll il-ħin biex tingħaqad magħna. Nistqar magħkom din hija ġurnata wkoll tal-ċelebrazzjoni għalija. Għaliex kull meta nara li xi ħadd ikun fit-tex lajnuna u allura u saħħaħ ir-reżiljenza fih u ħarġet il-potenzjal, dika hija għandna xiex tassew niċċelebraw. U allura li jen, grazzi ħafna li inti għamil dan il-pass fit-tex lajnuna ma mhux biss mort oltre bis-saħħa tat-tim tal-Cospicua u Shek Day Center, irnexxielek ukoll toħroġ il-potenzjal. Jekk naħarsu madwarna nistgħu naraw dawn il-tfinġijiet mill-isbaħ, pitturi mill-isbaħ, li meta tħares lehom tħoss qalbek tfur bil-ferħ. Ġifieri mhux biss għamil dal-passa lik li jen imma tagħmlu qed tagħmel għamilt passi kbar ukoll għalina. Għaliex bdew bis-saħħa dat-talent mill-isbaħ tiegħek qed timlina bil-ferħ u qed tittina opportunità kbira biex aħna niċċelebraw. Dan ix-xogħol qed ifakkarni wkoll fix-xogħol ta' Leonard Portelli. Ma nafx x'qiegħataw illum nixtieq li qiegħataw imma ma jidirx li qiegħataw. Ma naħseb li wħud minnkom kontu wkoll hawnhekk meta ċċelebrajna lil Leonard ukoll li jagħmel dal-pass fit-tex lajnuna u bis-saħħa tat-tim li ħadem miegħu ħareġ il-potenzjal tiegħu ferraħna wkoll. Dan it-tip ta' xogħol jiena rrid kif dejjem konna l-palazz miftuħ għalikom irrid jibqa' jkun miftuħ għalikom għal kull min għandu xi xorta ta' potenzjal biex jekk l-ambjent tal-palazz jgħinu ikompli jiżviluppah. Rrid noffri lil-teams kollha li hemm ġol day centers biex jutilizzaw dawn il-faċilitajiet. Il-ġinien privat pereżempju li jagħti ħafna sens ta' armonija u paċi f'dak li jkunu u tħoss qisu l-moħħ jinfetaħ u tħossok aħjar, ġifieri mhux dak biss imma verdala fejn ukoll hemm ambjent mill-isbaħ, da fidejkom, ġifieri aħna disposti dejjem biex dawn il-faċilitajiet ikunu għad-dispożizzjoni tad-day centers tagħna ta' dawk kollha li jixtiequ iħossuhom aħjar f'ambjent naturali, f'ambjent li jista' jgħinhom jiżviluppaw il-potenzjal. Kif qalet tajjeb ħafna Claire, mhux hekk. Claire illum insertat mhux għax kienet maħsuba vera ma kienx pjanata, imma kieku naħseb f'temnija ma kienx tkun bleżat. Il-ġurnata din hija kontra jew għall-prevenzjoni tas-suwiċidju. U xtaqt nagħmel kumment żgħir biex f'din iċ-ċelebrazzjoni tagħna nkunu wkoll nagħtu messaġġ ta' tagħmal ħaddieħor. Billi nfakru li sfortunatament is-suwiċidju f'pajjiżna huwa wkoll jeżisti u li il-każijiet 88% tal-każijiet ta' suwiċidju f'Malta ġejjin minn irġiel u subien. U allura jien irid nuża dil-ġurnata u dil-opportunità qed tagħtuni biex ninkoraġġixxi lill-irġiel tagħna u lis-subien tagħna biex ma jiddejqux jiftħu qalbhom u jarsqu għall-għajnuna. Mhijiex ma m'intix qed tiċċekken għax tkun raġel tiftaħ qalbek u tfittex l-għajnuna. Din ninsewwa din hija kultura antika li aħna rridu nelbuha għax aħna maħniex ngħixu l-bieraħ, qed ngħixu llum u jekk Alla jrid irridu ngħixu għal għada. Allura qed ninkoraġġixxi lill-irġiel u s-subien Maltin biex ma jiddejqux jiftħu qalbhom u jfittxu l-għajnuna ħalli l-isfidi tal-ħajja flimkien inkunu kapaċi nelbuhom. Barra minn hekk irid infakkar ukoll f'din l-okkażjoni f'dak l-istudju li kien sar minn żewġ psikjatriċi, Andrea Saliba u Nigel Camilleri dwar il-saħħa mentali taż-żgħar tagħna fejn kienu tkellmu madwar 211 il-żagħżugħ u żagħżugħa dwar is-servizzi tas-saħħa mentali tagħna fejn kienu sabu li fil-waqt li dawn iż-żgħażagħ ftaħru u apprezzaw is-servizzi tagħna tas-saħħa ma mbagħad fejn tidħol is-saħħa mentali. Qalu wkoll li fejn tidħol mbagħad aktar kura, ġifieri kura aktar fit-tul, hemmhekk għad irridu naħdmu ħafna. U allura nieħu l-opportunità biex ninkoraġġixxi l-awtoritajiet tagħna ħalli nkomplu nħabbirku, ħalli anke
din il-kura kontinwa tkun iktar effiċjenti u tkun iktar milħuqa miż-żgħażagħ tagħna. Imma mbagħad irid infaħħar ukoll u ngħid grazzi kbira lill-NGOs tagħna li jaħdmu qatih f'dan is-settur biex jagħtu jikkontribwixxu f'dal-qasam ħalli flimkien nelbu dawn l-isfidi ta' saħħa mentali. Ara ma nħossu waħedna il-kwistjoni tas saħħa mentali hija kwistjoni li tiġbed ħafna attenzjoni wkoll mill-World Health Organization, ġifieri qed nitkellmu l-Organizzazzjoni Dinja tas-Saħħa fejn qed tgħidilna li sfortunatament l-kwistjoni tad-depressjoni qed tikber bi 18% kull 10 snin u li wieħed minn kull 4 bnedmin fid-dinja xi darba jew oħra jintlaqtu bi problemi ta' saħħa mentali. Ġifieri please nżommu quddiem għajnejna li ħadd mhu aħjar minn ħadd, imma id-differenza mbagħad bejn wieħed u ieħor waħda jew l-oħra min jagħmel il-pass il quddiem ifittex l-għajnuna, isib l-għajnuna u jkompli jaħdem fuq nnifsu biex flimkien ma' ħadd ieħor biex ikun jista' dak il-potenzjal mill-isbaħ li hemm f'kull wieħed waħda minna, f'kull wieħed waħda minnkom. Joħroġ ħalli mhux biss tħossukom tajbin intom imma tagħmlu il-ħadd ieħor iħossu tajjeb ukoll. Kif li jen illum qed tagħmel għalina bis-saħħa ta' din il-wirja mill-isbaħ u li jien ħankun tassew burija biha li qiegħda ġewwa l-Palazz ta' San Anton. Grazzi ħafna.